Kienu diversi l-elmenti li, li waslu Antoine news dwar it tibdil li sar mar roundabout marufa bħala tal-imalla fħal ormi. Tkellimna mal l-perit Odri Ferrata Denotu li direttriċi tad Departiment tal manager ta', ta, ta traffiku u sigurta' fit toroq Spiegatilna li dan il-proċess beda wara talba tal-Konsil Lokali ta' ormi fl-2012 li ġibet l-attenzjoni li f'din id-zona kienu jseħħu għat t-incidenti. Accident Black Spot. Trasport Malta identifika li l-problema kienet fejn jiltaqgħu triq Manuel Dimek u triq l in tal-Marsam li jiltaqgħu fangolo akut. Fil-fatt id-dizin li kienaw qabel ma kienx id-dizin li huwa konformi ma standard specifications għal design ta' roundabouts. Propju dak il-movement kien il-kaġuna li xkienet u kunaw dawn l-accidents f'din il-junction. Il-deċizjoni għal tibdil ma bla bladdoċ imma wara studji u evaluazzjoni ta' zli toħra. Ġi konsidrat li fors niblu l-ġometrija ta' roundabout ġi konsidrat li namlu traffic lights u ġi konsidrat u kol forsi sistema ta' flyover. Iżda fil-verita daw il-daw il-sistemi kienem problemi tagħhom. Monitoraċ tal-kiwijiet u d-dew min uwera l kiwijiet min triq Manuel Dimek naqsu b-41% u l-kiwijiet min triq l-imdina naqsu b-29% Iġi firin mux bissi l-impat li xtaqna l-li black spot ma fil-verita anka we have improved anka il-capacity ta' roundabout u l-performance ta' roundabout in fija Ferata denoto għaltilna li peress li solvit l-accident black spot naqset l-istennija u d-dewmin li l-incidenti kienu jġibu maħħom. Barra minnek Transport Malta setkun għattaħden fuq tibdili jħor biex jaffif il-pista traffiku. Għanżidu lejn uħra, li vetturi li ġejjien minna taħallu għajdu jitilaw li għazzabuċ, għajkun jistu jaddu mill-ferri u potterin dritt li għazzabuċ.